Il-Kurja f'Malta temmet is-sena finanzjarja 2013 b'deficit ta' 400,000 euro. Fir-rapport finanzjarju tagħha l-Kurja stqarret li l-maġġor parti ta' dħul tagħha, kważi n-nofs, kien minn miżati pubblikazzjonijiet u fundraising. L-ikbar ammont ta' dħul mbagħad kien minn ġbir u għotjiet, investimenti u liħ kapitali. L-ikbar infiq kien 12 miljun f'pagi tal-għajċi li jaħdmu mal-Knisja. Isegwi l-operat proġetti ta' bini u restawr, pagi tal-qassisin u taxxi. Fl-2013 il-Knisja tat numru ta' sussidji, l-ogħla wieħed kien għat-Tribunal Ekklesjastiku b'total ta' 387,000 euro. Isegwu sussidji lil Radio RTK u Media Center, lil ħidmiet pastorali, djar ta' tfal u tal-anzjani u l-Kummissjoni Djoċeżana Żgħażagħ. L-Arċidjoċesi ta' Malta għandha 209 qassis jaħdmu Malta u 92 fil-missjoni. Hawn il-fuq minn 100 kunvent b'402 patrijiet u 813 soru. Knejjes u kappelli hawn 356 u fis-seminarju tal-Kbar hemm jistudjaw 30 seminarista.